paqe mako më bim. Ma nafë sa më petru nare lë hatë, që kine të reacionet jau më të se ma lëgjesu, ja i lunë të blata, u fuqë dhe lë blata jena në bëni. Il probabil tali të lalu shifti të rrasu, është anke fil vangelu të lum, jajt gjimdu fil gjempli lëgjesu, u beda i lumu, gjivir probabilment, ke britlu që da e rrasu anke fil konfronta gjesu. Però illum il-kontrast mal-ħadd li għadda. Nhar ħadd li għadda jgħidlu ħieni, inti blata, illum jgħidlu dbiegħet minni għax itana għax inti tfixkel għalija. Iżgur li tgħid ħafna dik is-sentenza li għajt San Pawl min jaħseb li hu wieqaf joqgħod attent li ma jaqax. Għax aħna dajfin, jekk tgħallimna xi ħaġa l-esperjenza tagħna hija din. U anke fil-Knisja, anki kull minn għandu xi forma ta' awtorità speċjalment, ta' wieħed minni, irridu nirrealizzaw li aħna dajfin ħafna li l-veru blata u Ġesu. Aħna turbat, ma kontx naf xi tfisserni, ma dar ma kont f'post u kelli nibni u ma stajtx nibni għax fejn kien turbat, kellna ninżlu ħafna iktar l-isfel biex insibu l-pedamenti. Kieku kelli ngħidlek ara awtrak siment. Nitfaw x'imkien, ngħidlek ibni fuq is-siment ma tibnix. Jekk ngħidlek hawn bir kbir ġiebja mimlija ilma. Fuq l-ilma ma tibnix, m'għandux saħħa li jżomm il-ġebel. Jekk ngħidlek hawn trakk xaħx, ramel, ma tibnix fuq. Imma dawn it-tliet elementi. Tihom lill-mallem għaqli benne jaqli. U jagħmel minnhom konkwas li fuq tista' tella anki skyscraper. Aħna rridu nirrealizzaw li l-bnedmin kollha kemm aħna minn fuq s'isfel dajfin ħafna. U r-raġuni prinċipali għax nafdaw fejn anfusna. U anki fil-bnedmin l-oħra mhux qed ma jitmanniex nafdaw, imma l-bniedem huwa limitat. Illum iċ-ċanfira Pietru għalaħħa għaliex Ġesu qallu qed tirraġuna ta' bniedem li jint. Mhux għax li tirraġuna ta' bniedem ħażin, imma n-nisrani mhux suffiċjenti, ma tistax tkejjel biss bil-prinċipji umani. Hemm il-prinċipji insara tal-Vanġelu. Ara meta faħru l-ħadd li għadda lil Pietru. Allu għax mhux minn żniedek għadta di. Imma għaliex tak id-dawl il-missier tas-sema. U naħseb aħna dak li għandna nitolbu speċjalment għas-superjuritana. Biex jarfu id-dju fija sostanzjali tagħhom. U allura jibnu mhux ma jagħtux kastani, illum tintuża ħafna l-kelma populiżmu. L-iżbal tal-populiżmu ċej meta tagħmel dak li jrid il-poplu, meta jridu n-nies. Il-qassis u l-awtoritajiet mhux ma jisimgħux x'qed jaħsbu n-nies u x'qed jgħidu n-nies, imma ma jistgħux jibnu fuq hekk biss. Għax il-bniedem ħafna drabi anke fejn jidħolu stess jara sal-punta ta' mnieħru biss. Mentri t-tallim ta' Ġesu iqis il-bniedem sħiħ fl-aspetti kollha tiegħu. U allura jekk il-Knisja, speċjalment l-awtoritajiet, u anke aħna minnu responsabbli ta' t-talib u hekk. Jekk aħna noqogħdu biss fuq dak li jgħidu u dak li jridu n-nies, ħafna drabi ma nkunux qed nagħmluhom pjaċir. Jekk iridu nkunu fidili għall-bniedem, ma nistgħux ma nkunux mill-iktar fidili għal Alla. U hemmhekk tgawdi s-soċjetà kollha. Il-paċi ma'kom.